L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt tas-Sammarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu, meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena, u dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom, u ħafna nies oħrajn, mifluġa jew zopob, kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-Apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li s-Sammarija laqet il-kelma ta' Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li emnu jirċievu l-Ispiritu Santu, għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-Mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli għedu idejhom fuqhom u huma rċevew l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, x'għandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart niexfa, għaddew bil-mixi minn fost ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih u jsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew issimgħu u ngħidilkom. Intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi u ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, lill-Mulej Kristu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom, dawk stess li jkasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu, ikollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar dbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll mid-darba għal dejjem minħabba d-nubiet, u li kien ġust miet għall-inġusti biex jressaqkom lejn Alla. Kien mot il-mewt fil-ġisem imma ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi, u jiena nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih, għax hi la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema. Nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar.
Iżda intom qatt tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qatt tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'Missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili jħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-Kelma tal-Mulej.